Il-membru parlamentari nazzjonalista Claudette Buttigieg ma tarax valur fl-aħbar li qed tieħu paga mill-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li oħrajn għadhom qed jistennew biex jieħdu dak li huwa dovut lilhom. Jew inkella saħansitra tkeċċew mill-Partit Nazzjonalista minħabba dawk illi sejħu problemi finanzjari fih dan il-partit. Minkejja dan Claudette Buttigieg apparti li għandha l-paga ta' membru parlamentari ġiet ingaġġata fit-tim ta' sales tal-medja tal-Partit Nazzjonalista. Dan seħ wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, ġifieri effettivament bdiet tirċievi paga doppja fl-istess waqt li saru dikjarazzjonijiet pubbliċi dwar il-qagħda finanzjarja mwera tal-Partit Nazzjonalista. Claudette Buttigieg stqarret ma' One News li ma jiddispjaċiha xejn li qed titħallas mill-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista meta diġà għandha paga ta' membru parlamentari. Dan meta l-xhur sħaħ wara l-elezzjoni ġenerali ħaddiema tal-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista ma tħallsux fil-ħin, ma tħallsux tas-sara jew taż-żidiet tal-kola. U meta kien hemm mesodu sħiħ ta' ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista li sabiex ikomplu jmantnu l-familji tagħhom ma kellhomx triq oħra li jħabbtu bib ieħor. Meta mistoqsija tmissirx il-kuxjenza l-fatt li hi qed titħallas, Claudette Buttigieg wieġbet hekk. Kemm inti ħelu. Niggustakom għaliex kieku taf il-verità, jiġifieri kieku tinduna kemm mhijiex ta' newsworthy dak li qed tagħmel. Jiena qed naħdem għall-Partit Nazzjonalista għax nemmen fil-Partit Nazzjonalista u ma jiddispjaċini xejn li qiegħda hawnhekk. Jiġifieri taħseb li qed tagħmel sew. Jiena qed naħdem għall-Partit Nazzjonalista. Okay? Sorsi qrib One News qalu li Claudette Buttigieg qed toffri servizzi fit-taqsima tas-sales tal-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista b'salarju illi sal-lum għadu mhux magħruf.